Nar il-ħamis li ġej jekk Alla jrid propju ser jibda il-konvenzjoni tal-Aħmadija Musulmana propju f'Londra. Ħaddejja għandi l-qatif li joħsieb l-Aħmadija Musulmana f'Malta, jikkoordina din il-parti tal-programm tagħna għandi l-sieħbi Edward Torpiano. Ser nitkellmu dwar din il-konvenzjoni illi propju bla dubju xejn jattendi għalija il-kap tal-Aħmadija li huwa il-ħames kalif. Aħna jidu l-kalif, imma forsi spiegalna aħjar inti dan huwa ambaxxatur għal paċi li qed idur madwar id-dinja biex iwassal il-messaġġ ta' tolleranza li propju hemm fil-Koran. Imma ħafna mill-bnedmin, il-bniedem jibqa' bniedem u jinterpreta ċertu talib anke fil-Koran b'mod differenti, b'mod politiku illi mhux l-iskop tal-Aħmadija Musulmana. Qatif insellimlek, grazzi ħafna. Forsi tatina fuq eżattament x'ser jiġri f'din il-konvenzjoni li tibda il-ħamis sa jidirli it-tnejn ta' wara, it-tlieta ta' wara anzi. Nar il-ħadd, sal-nar il-ħadd. Sal-ħadd ta' wara. Iva. Nirringrazzjak l-ewwel għall-istedina tiegħek. Il-konvenzjoni se tkun għal 3 ġranet mill-ġimgħa sal-ħadd. Dik il-laqa bdiet miż-żmien tal-fundatur tal-Komunità Aħmadija u għalli fuq kull sena niltaw għal xi ġranet, propju 3 ġranet, 3 ijiem fejn nistgħu niddiskutu xi suġġetti importanti spiritwali, suġġetti li kull bniedem għandu bżonnhom għax matul is-sena ninsew ħafna affarijiet xi għandna nagħmlu. U fuq dawk 3 ġranet nistgħu niddiskutu u niformaw l-opinjoni tagħna u anke to reform ourselves sabiex matul is-sena li ġejja nistgħu insiru l-bnedmin tajbin, nistgħu naħdmu għal ġid komuni, nistgħu ngħinu lill-bnedmin oħra. U nismaw ħafna taħdiet, diskorsi fuq suġġetti importanti xi qed jiġri issa madwar id-dinja, x'inhuma s-soluzzjonijiet, kif il-bniedem jista' jsir persuna tajba, persuna li jħobb lil Alla u jservi lill-umanità. U hemm se jkunu 3 ġranet mimlijin mad diskorsi, mad diskussjonijiet. Hemm ukoll hemm xi ħaġa sabiħa li hemm se jkunu iktar minn 30,000 ruħ. U minn pajjiżi minn madwar id-dinja iktar minn kważi 80 jew 70 pajjiż. U hemm nistgħu naraw kulturi differenti, il-kuluri differenti tal-bniedem u anke il-lingwi. Hemm se jkun dik il-konvenzjoni se jkun mimli bil-ħajja kollha. U nistgħu nittalmu minn ħaddieħor, nistgħu naqsmu dak li aħna nafu, il-kulturi tagħna, it-twemmin tagħna, u dak mhux se jkunu il-membri tal-Komunità Aħmadija biss. Imma hemm se jkunu ħafna nies li se jiġu mit-twemmin differenti. In-nies li jemmnu fit-twemmin madwar id-dinja. U dik il-laqa se tagħti l-opportunità lil nies mit-twemmin differenti, mill-kulturi differenti biex jifhmu u biex ikunu fi post fil-bażi tal-umanità. Il-multicultural fil-fatt anke meta tagħmlu symposium intom f'Malta, il-kulturi differenti intom temnu ħafna biha. Pereżempju għaddi niftakar darba attendejt għal symposium ta'kom propju f'waħda mill-lukandi f'Malta fejn għala id-diskors propju l-isqof ta' għawdex l-eċċellenza tiegħu Mario Grech. Ġifieri intom miftuħin prattikament għalan wieħed li fid-dinja jkun hawn il-paċi, ikun hawn it-tolleranza, ikun hawn l-imħabba. Għax aħna nemmnu li kull bniedem huwa importanti u kull reliġjon għandu xi joffri lill-umanità. U aħna nemmnu li il-reliġjon huwa mhux bażi tal-ġlida u tal-konflitti imma l-bażi
tal-imħabba, tat-toleranza, tal-armonija u tal-ħabiberija. U aħna ma ngħidux biss, imma nippratikaw dawk il-valuri fejn nistgħu bħala l-umanità kollha nuru u naqsmu dak it-talim li nemnu fih mal-oħrajn. U jien ngħid dejjem li kull bniedem għandu ir-rwol u kwalitajiet partikolari. U jekk aħna iridu biex nitalmu xi ħaġa minn ħadd ieħor, hemm ħafna biex nitalmu, hemm ħafna biex naraw fil-kulturi u fil-reliġjoni differenti. Ġifieri pereżempju qegħdin ngħidu qed nifhem sewjien, nagħtu każ inti qed tmexxi f'Malta l-Aħmadija Musulmana. Jekk aħna qed niċċelebraw il-miliet, intom tagħmlu xi ħaġa illi hija simili għal dak li qegħdin jagħmlu l-Maltin. Pereżempju fost oħrajn tmorru tqasmu anke rigali f'djar tal-anzjani. Mhux vera? Hekk nagħmlu u anke nibatu kartolina lini lill-ħabib tagħna, niltgħu magħhom għax jien bħala persuna reliġjuża dejjem nemmen li l-ġlida jew il-konflitti huma mhux soluzzjonijiet għal xi ħaġa. Imma ħabiberija, l-armonija, it-toleranza hija bażi ta' kull hija bażi ta' kull soluzzjoni u jekk nemmnu f'dawk il-valuri nistgħu imorru il-bod mill dawk il-problemi li issa naraw madwar id-dinja. Għax kull ġurnata il-sitwazzjoni tmur għall-ar. Jekk pereżempju nagħtik eżempju x'qed jiġri llum il-ġurnata fil-Pakistan, x'qed jiġri fil-Iraq, x'qed jiġri fis-Sirja. Il-konflitti kullimkien. Għaliex? Għax in-nies huma jifhmu li dak li jemmnu huma jew il-ideology jew il-twemmin tagħhom huwa biss l-oħrajn m'għandhomx biex jitkellmu. Jien nemmen li kull reliġjon u kull bniedem ngħid kull bniedem għandu dritt biex jemmen xi reliġjon, biex jemmen xi fidi li jrid. U il-Kurani Mqaddes ukoll jgħid biċ-ċar fuq dan is-suġġett u jgħid li m'għandux ikun xi sfurzar fir-reliġjon għax kull bniedem għandu dritt biex jemmen fi xi reliġjon jew iħalli xi reliġjon. M'hemmx kastig, m'hemmx kastig. Iva, jekk Alla jrid biex jagħti l-kastig lil ħadd, dan huwa dritt tiegħu biss, mhux għall-bnedmin. U anke fil-Quran Mqaddes Alla qal lill-profeta Forsi spjegali ftit din il-kastig, Alla jagħti kastigi? Iva, Alla jagħti kastigi, pereżempju hemm xi regoli li huma għal bnedmin. Hemm xi regoli jew drittijiet li l-bniedem għandu biex jagħti lil Alla. Pereżempju ħanittolbu lil Alla insiru bnedmin ta' Alla. Imma jekk jien inkisser jew nagħmel ħsara lil xi bniedem hemm kastig hemm fid-dinja. Imma jekk it-tip ta' kastig jiġifieri mill-liġi tan-natura jekk jiena min jagħti bis-sejf, pereżempju Ġesu darba qal min jagħti bis-sejf imut. Ġifieri dak it-tip ta' kastig għaliex minn natura jien jekk niżra xewk jikber, jekk nistratta dawk, jew inkella għax Alla jien naf jiena weġġajt lilek, allura jiena se taqbadni xi ħaġa, qbadni marda pereżempju, dak it-tip ta' kastigi qed tirreferi għalihom għati. Jkunu dak ukoll, imma pereżempju Alla jgħid li fid-dinja, id-dinja hija bħala l-iskola kif jekk nagħtik eżempju. U jekk xi ħadd jagħmel tajjeb fil-iskola, jistudja sew, jirba' u jgħaddi mill-eżamijiet. U jekk ma jagħmilx tajjeb, ma jista' jgħaddi mill-eżamijiet. Hemm ukoll Alla jrid li l-bnedmin jagħmlu x-xogħol tajjeb, jaħdmu għal ġid komuni, jinservu lill-umanità biex jirbħu il-pjaċir ta' Alla. Hemm dawk li jagħmlu ħsara lill-umanità lill-oħrajn, hemm kastig kif inti tgħid bħala mardu Alla jaf kif jrid biex jagħti l-kastig lill-bniedem. Imma f'jom il-ħaq hemm se jkun kastig partikolari wkoll għal dawk in-nies. U naħna nemmnu li l-ikbar kastig għal bniedem se jkun li Alla jekk ma jħobbx lil xi ħadd, dik se jkun
l-iktar kastig lil xi ħadd li Alla ma jrix iħobb lilu. U jekk nirbħu l-pjaċir ta' Alla, dik hija l-ikbar reward li xi ħadd jista' jieħu. Edward, forsi tidħol ftit fid-diskussjoni, forsi tkompli anke dwar dak li smajna sissa, forsi tkompli daħħalna anke fil-font anke ta' diskussjoni. Atif, dowet ringrazzjak tal-li qajt l-istedina tagħna. U pero kont qed naħseb, is-inti forsi tgħidli ma tistax titfa' l-Iżlamiċi kollha taħt l-istess kif taqbad tgħid kappa, forsi. Imma meta r-Russja invadit l-Afganistan, kienu bisħab l-Amerika u ċerta Taliban. Mela dawna kienu bisħab u forsi kienu trejnjati mill-Amerikani, xtraw l-armamenti, sabu l-flus. Kif tispjega allura illi dawk li kienu alleati u bisħab illum tista' tgħid huma mhux rivali għadewwa? X'inhi r-raġuni illi kien hemm żmien meta l-istess nies li llum huma qegħdin jirrifjutaw ċerta valuri u inti stess semmejt l-inkwiet li hawn bħalissa fid-dinja, d-diżastru li hawn, ma taħsibx inti li reliġjon li qed tippritka tolleranza kif qed tagħmel intu fl-istess ħin naraw nies li jispiċċaw bla ras, nies ippersegwitati. Jiġifieri ma tantx hemm tolleranza mingħand ċerta nies. Iva, l-level qed irid biex ngħidlek li allura inti qed tgħidli li intom għalkemm qegħdin membri fl-istess reliġjon qed tħossok li inti differenti minn dan nies xorta fil-prattika? Iva, għax ir-reliġjon huwa l-istess, imma kif aħna nippratikaw jew nispjegaw hemm differenza. Fil-Iżlam hemm ħafna setti differenti. Inti isek qed tgħid li inti allura tkun jekk jarawk inti meddet minnhom ukoll tiġi ppersegwitat kieku inti bħalissa qiegħed f'idejhom. Inti peress li qed tinterpreta l-istess reliġjon mod differenti. Allura lilek kont tispiċċaw wkoll bħal dawk li spiċċaw fejna fina maqtula. Jekk kienu jagħmlulek ukoll? Jew għax inti l-istess reliġjon maqgħu. Lek jista' jkun għax il-problema hija li dik hija natura tal-bniedem li kull darba meta xi ħadd jgħid xi ħaġa tajba u jekk xi ħadd ma jogħġbux dik il-prinċipju irid biex isir edewa ta' dik il-prinċipju. Qed isir madwar id-dinja u qed isir anke magħna wkoll, pereżempju, għax aħna ngħidu li t-tagħlim Iżlamiku huwa t-tagħlim tal-paċi u tal-imħabba. M'hemmx it-tagħlim fil-Quran. Jiena qarejt Quran mhux darba, mhux darbtejn, imma miġiet ta' darba. U m'hemmx u qatt ma sibt dawk it-tagħlim li ħajmorru fit-toro u noqtlu l-bnedmin oħrajn għax huma mhuwiex Musulmani. M'hemmx tagħlim, imma hemm nies li huma injoranti ħanajdlek. Huma ma jafhomx fil-fond it-tagħlim Iżlamiku imbagħad iridu biex jinpretaw u jispjegaw it-tagħlim Iżlamiku skont interessi personali tagħhom, skont l-aġendi tagħhom li kif iridu huma. Ġifieri l-Aħmadija Musulmana qed nifhem sewwina qiegħda tipprova tmur lura għat-tagħlim oriġinali tal-Koran. Iva, dik hija l-punt għax għaliex sar hekk ħanajdlek ukoll għax il-profeta Qaddis Muhammad il-fundatur tal-Iżlam qal li fil-bidu l-Iżlam se jkun reliġjon in-nies se jippratikaw skont il-oriġini tiegħu, imbagħad in-nies se jinbidlu bil-mod u fl-aħħar meta il-Musulmani se jmorru il-bod mit-tagħlim oriġinali tal-Iżlam, imbagħad Alla se jibgħat ir-riformatur, il-Messija imwiegħed se jirriforma it-tagħlim Iżlamiku u jġib it-tagħlim lura bħala oriġini tiegħu, fil-oriġini tiegħu. Il-fundatur tal-Komunità Aħmadija meta ġie u ddikjara li huwa l-persuna huwa r-riformatur ta' dak iż-żmien u se jirriforma it-tagħlim Iżlamiku, imbagħad ħafna Musulmani madwar id-dinja
li kienu qabel kienu jgħidu li huwa persuna tajba, imbagħad saru għad-dewa tiegħu għax dik it-talim kif kien jispjega il-fundatur tagħna ma kienx hemm interess għal dawk in-nies li jispjegaw li jgħidu li hemm ġlida, li hemm ġihad, hemm iridu biex joqtlu n-nies imma għal xi raġuni. Ir-raġuni kien għalihom il-poter biss. Ma jgħidux li ħana qegħdin niġġieldu għal poter, imma fl-aħħar mill-aħħar il-poter huwa il-bażi tal-konflitti tagħhom. Aħna qegħdin ngħidu li Iżlam għandna biex nippratikaw kif ipprattika il-fundatur tal-Iżlam, il-profeta Qaddis Muhammad. Jekk xi ħadd ma jippratikax skont il-profeta, dan ifisser li ma jippratikax it-tagħlim tajjeb. U jekk xi ħadd irid kif inti qed dwar Taliban, jiena ngħidli dak iż-żmien iva kien hemm ħafna affarijiet kienu li il-world powers li hemm ħafna drabi juru double standards tagħhom. U dak sar li meta kellhom bżonn dawk it-Talibani kienu tajbin, imma meta ma kellhomx bżonn huma saru ħażin. Dik hija double standard. U jekk aħna jridu biex nagħmlu paċi x'imkien, levelet għana biex insiru il-bnedmin, il-nies ta' prinċipi sodi. Mhux li jekk għandi bżonn ta' xi ħaġa hija tajba, jekk m'għandix bżonn hija ħażina. Però nista' nagħmellek mistoqsija. Dawn ma nafx issejħilhom għaqdiet militanti setet, ma nafx issejħilhom inti. Hija impressjonanti però għax trid ħafna għamijiet ta' eluf ta' miljuni biex tixtri dawk l-armamenti sofistikati. Minn fejn qed jiġu dawn il-flejjes tant kbar? X'imkien qed jiġu. Dik il-mistoqsija dejjem jien ngħid li minn fejn jista' jkun pajjiżi jara poħra illi bil-fom jikkundannaw l-estremizmu u ma stess qegħdin jiffinanzjawhom imma. Iva hemm għax minn x'imkien dal-flejjes iridu jiġu. Żgur. Imma mhux il-pajjiżi l-Arab. Forsi ma nafx, inti tista' tgħidli. Imma jiena m'għandix kif ngħidlek m'għandix provi biex ngħidlek eżatt, imma kif jidher dak inti tajt sew li hemm pajjiżi li għandhom żejt u għandhom flus kbar huma mhux in-nies kif ngħidu moderati huma estremisti fil-opinjoni tagħhom kif jippratikaw reliġjon. Dan huwa wkoll estremisti u jagħtu ħafna flus anke fil-Pakistan hemm ħafna organizations li huma reliġjużi u jieħdu ħafna flus kbar minn dawk il-pajjiżi l-Arab għax iridu biex jipponu l-aġenda u l-ideoloġi tagħhom fil-nies kollha. Però allura kif qed tispjega inti taħseb li dan l-Iżlam militanti ħansejħulu hekk għax inti xorta parti mill-Iżlam, però m'intix militanti. Żgur li le. Mela dan l-Iżlam militanti għandu l-aġenda illi taħseb għandu l-aġenda li jipprova jiddomina d-dinja? Iva. ċara li? Jekk mhux dinja, imma d-dinja Iżlamika għandhom fi moħħhom li huma se jkunu fuq kull Musulman, kull pajjiż Musulman. Iva għandhom, imma dak mhux biss il-pajjiżi l-Arab. Hemm world powers li huma pajjiżi tal-punent li għandhom qawwa. Huma wkoll hemm jabbużaw. Hemm abbużi, però ma taħsibx li hemm differenza kbira għaliex kull 5 snin dejjem jekk l-elezzjoni ssir kif suppost f'pajjiżi li inti qed taċċenna lihom ngħidulhom hekk tal-punent jekk il-gvernijiet moġħuk x'tista' tibdilhom. Għax hemm sistema kif taqbad tajt. Demokratika. Mentri f'pajjiżi li qegħdin taħt ir-reġim tal-militanti ma jistgħux jivvotaw kull 5 snin u jiblu. Le, jiena ngħid li n-nies tal-pajjiżi kbar tal-punent qed jagħtu flus ukoll lil dawk il-militanti meta għandhom bżonn kif inti qed li Talibani meta l-Amerika kellu bżonn. Imma għax qabel ma jfissirx li issa ħatibqa' tgħinu? Le, dak tajjeb, imma meta jien ngħid li meta xi bniedem jieħu l-armati f'idejh m'hemmx faċli biex tarmihom
jekk għandu raġun, jekk għandu qal biżejjed huwa persuna bqal, imbagħad jista' jifhem u jarmi dawk l-armati, imma jekk huma ignoranti u ma jridux biex jifhmu li dawk l-armati huma mhux tajbin, kif jista' jkun li jħallu? Dak pereżempju jekk nagħtik eżempju tal-Libja. Kien hemm rivoluzzjoni, jien dejjem fil-bidu sal-lum jien dejjem kontra dawk sort of revoluzzjonijiet għax ma jagħtux il-frott tajjeb lil bniedem. Jiena nemmen f'evoluzzjoni li affarijiet isiru bil-mod mhux fid-daqqa kull imkien qed jiġu l-armati, pereżempju jekk nagħtik eżempju anke fil-Libja, fejn ġew l-armati? Ma kellhomx dawk l-armati, imma ġew mill-pajjiżi tal-punent. Għax taw l-armati l-armamenti lil dawk li kienu jiġġieldu kontra il-reġim. Jien kont ngħid u anke illum ngħid li dik ma kienx is-soluzzjoni tajba. Soluzzjoni kienet li huwa aħjar li jien nemmen fih li bil-mod l-opinjoni tal-poplu isir kontra ir-reġim u isiru fil-qawwa u ir-reġim isir dajf. Fil-aħħar jirba' ir-rivoluzzjoni, mhux fid-daqqa jiġi ir-rivoluzzjoni, jotlu nies bombardjaw il-bini, l-iskejjer, l-isptarijiet, l-ajruport u fl-aħħar il-pajjiż imur lura mhux senarju snin imma sekli. X'qed jiġri llum il-ġurnata fil-Libja? Is-sitwazzjoni ċara. Għalhekk jiena ngħid li kull pajjiż għandhom meta jagħmlu xi ħaġa levelnet jifhmu sew. Qabel kollox jiġu madwar il-mejda, jagħmlu id-dialogu, jagħmlu roadmap tagħhom, x'qed iridu biex jagħmlu għalihom. Għal-poter qed jagħmlu xi ħaġa jew għall-bnedmin, għal kull bniedem, għall-popolazzjoni kollha. Jekk jagħmlu għall-popolazzjoni kollha, fl-aħħar mill-aħħar jien ngħid jistgħu jirbaħu imma bil-armamati ma jistax bil-ġlied, bil-konflitt qatt ma jsir paċi fid-dinja. Il-paċi hija dejjem madwar il-mejda, niddiskutu, nagħmlu id-dialogu, nifhmu, niddiskutu, naqsmu u fl-aħħar nagħmlu xi ngħidu nagħmlu roadmap, niktubu s-soluzzjonijiet, imbagħad nimxu fuqhom. L-aħħar mistoqsija u nirringrazzjak tal-mod kif weġibni għall-mistoqsijiet ta' qabel. L-aħħar mistoqsija min-naħa tiegħi. Taħseb illi fir-reliġjoni Iżlamika jiena nista' nagħmillek oġġezzjoni forsi ikkoreġini jekk mhux se nkun preċiż. Nista' nagħmillek oġġezzjoni li l-persuni mustmati fuq l-istess livell bl-istess dinjità, taħseb li fil-mentalità Iżlamika il-mara hija meqjusa bħala inferjuri għal-raġel? Ma taħsibx li il-fatt li mhix reliġjon tista' tiżżewweġ iżjed minn persuna waħda mhux qed turi li allura mhix meqjusa bħala ugwali. Ħanajdilek, fil-Iżlam il-mara u r-raġel għandhom l-istess dinjità, l-istess drittijiet u jekk ngħidlek il-mara għandha iktar mir-raġel se jkun ngħidlek sew għax il-mara ir-raġel għandu dak huwa responsabilità tiegħu biex jagħti il-ken, id-dar, il-libsa u l-ikel għall-mara u għall-familja kollha għat-tfal. Imma l-mara m'għandix dik il-responsabilità fuqha. Ma jista' jkollu iżjed minn mara waħda. Imma dak ukoll fl-aħħar mill-aħħar huwa xi ngħidu fir-rispett għall-mara. Għaliex qed ngħidlek. L-Iżlam ma jgħid li għandek biex tiżżewweġ iktar mill-mara waħda. Jgħid li għandek biex tiżżewweġ mara u jekk għandek bżonn, jista' jkun ħafna bżonnijiet għandu bżonn il-bniedem, tista' tiżżewweġ iktar minn wieħed, imma jekk ma tistax tagħmel il-ġustizzja bejnietom, imbagħad
għandek tiżewweġ mal-mara waħda biss, mhux iktar jekk m'hemm ġustizzja. U għaliex ta' dik il-permezz? Għax kif ħanajdlek eżempju tal-tieni gwerra dinjija fejn mitu ħafna l-irġiel u baqgħu ħafna nisa. Baqgħu ħajjin. Ekk kien hemm bżonn li hemm ħafna pajjiżi li qalu l-irġiel tagħhom li jżewġu iktar mill-mara waħda. Għax jekk pereżempju hemm 200 mara u 100 raġel. X'nagħmlu? 100 mara, 100 raġel jgħixu flimkien u 100 oħra xi tagħmel dawk in-nisa. L-Iżlam jgħid li m'għandkomx bittaħallum fit-toro biex ikissru l-paċi u d-djar tagħhom, il-familji tagħhom, imma għandkom biex tagħtu id-dinjeta lilhom ukoll. U dik fil-aħħar mill-aħħar għad-dinjeta tal-mara. Hija dik hija mhux command li biex għandek biex tiżewweġ, hija permezz fil-xi ngħidu fiċ-ċirkustanzi importanti, hemm xi ċirkustanzi fejn għandek bżonn, imma fil-aħħar mill-aħħar mhux il-command permezz biss. Nista' ngħidlek ħafna eżempji, ħafna nistgħu niddiskutu fi dettalji għaliex Alla ta' dik il-permezz. Tajtlek eżempju ta' tieni gwerra dinjija hemm kienet bżonn biex nagħtu il-dinjetà, ir-rispett lil mara u l-irġiel iżewġu iktar minn wieħed. Għatif, skużani, imma diskussjoni interessanti mal-ħin sfortunatament ma tantx jistennina u allura jkolli ngħaddi l-mikro forsi niltaqgħu darba oħra. Jekk Alla jrid fil-futur qrib fil-fatt anke f'dan il-programm Bambu biex imbagħad Għatif jgħidin eżattament kif morna anke fil-konvenzjoni li propju ħassirna lil ħamis li ġej. Jiena nawgura lil Aħmadija Musulmana, jiena se nkun preżenti wkoll f'Londra, grazzi anke għal Għatif u se jkolli anke l-opportunità illi nintervista wkoll il-Kalif, hija xi ħaġa illi hija kont nistenna għalija xi ħaġa kbira, jiena l-Kalif insegwi ħafna l-kitbiet tiegħu, il-filmati li jkun hemm anke fuq YouTube u għalija huwa onur li nintervista lil personalità kbira fid-dinja. Grazzi lil sieħbi Edward, grazzi mill-ġdid il-Latif, grazzi lilkom, grazzi lil Bastian Fava, Lugalja, Rajin Galja, taħt id-direzzjoni ta' Pawlu Galja, jiena Ivan Bartolo, nagħtikom il-lejli tajjeb niltaqgħu għada fl-istess ħin fit-8:30 fejn għada il-crafts u għada se jkollna esperjenza ħajjin ta' bnedmin li għaddew minn dbatija u missew il-qiegħ, però ftit reġgħu telgħu u sabu posthom kif kienu fil-passat. Napprezzaw li tkunu magħna sa dan it-tant saħħa il-lejli tajjeb.